شمشيد الجميل تاويتشك انت السبع الخلقين يسلمونك الأرض والسما كل في الهدوء بلغ للسين يا موليا نسك هاي علي شنت تالحيا السيد فيك الستا فيك الحنينة انت فوارها تاكل جيد فالاسم tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixxelkom minn qalbi l-għodwa tajba, inġbarna hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż tagħna biex niċċelebraw l-Ewkaristija minn qalbna nselmu lil dawk ħafna ħutna li jingħaqdu magħna permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali l-emigranti tagħna, l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali dak fl-isptarijiet jew inkella fi djarhom, insellmulkom minn qalbna u ninaqdu flimkien f'din it-talba tant għażiża li l-Ewkaristija illum il-ħamejs eżisut il-jum li fakkarna li propju kien bħall-lum li fih Ġesu waqqaf l-Ewkaristija fil-jum tal-ħamejs u għalhekk ngħidulu grazzi minn qalbna tal-imħabba kbira li wera magħna f'dan is-sagrament li fih jagħtina lilu nnifsu u nitolbu wkoll l-eżisħut jal-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tal-missjonarji, nitolbu għal-vokazzjonijiet tas-seminaristi tagħna u għal dawk li l-mulej qed isejħilhom tfal u żgħażagħ biex ma jibżgħux u jieġbu għas-sejħa tiegħu. Nitolbu għall-familji tagħna għax il-familja eżisħut hija l-art li fiha l-mulej jiżra iż-żerrija tal-vokazzjoni u jekk tkun art tajba din tista' timbet u tagħti l-frott jew għalhekk. Nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija mqazza billi b'umiltà nitolbu maħfra lill-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejn innofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħuna is-saċerdot Dum Mikiel Attard. Nitolbu. U Alla li tħares lil min jittama fejk mingħajrek xejn ma jiswa, xejn ma hu qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tiegħek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina ħalli ninqdew tajjeb bil-ġid li jgħaddi hekk li narfu norbtu ruħna minn issa mal-ġid li jibqa' l dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mingħand il-mulej u qallu: Qum u inżel għand il-fuħari u hemm jiena nsemmek kliemi. Jiena nżilt għand il-fuħari u sibtu qiegħed jaħdem fuq ir-rota. U hekk kif il-ġarra li kien qed jaħdem ħarġitlu ħażin, kif jiġrilu it-tafal fidejn il-fuħari, dan reġa' għamel oħra minna kif joġob lilu. Imbagħad il-mulej kellimni u qalli: Dar Iżrael, jaqgħu ma nistax nimxi magħkom bħal dan il-fuħari? Oraklu tal-mulej. Bħalma hu it-tafal fidejn il-fuħari, hekk intom fidejja, Dar Iżrael. Il-kelma tal-mulej. As-salm inwieġbu: ħieni minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu.
Faħħar ruħ tiegħi il-mulej, infaħħar il-mulej tul ħajti kollha. Nanni lill-Alla tiegħi kemm indum ħaj. La tittamawx fil-gbarat għax il-bniedem ma jsalvakomx, ma li toħroġ ruħu lejn l-art jerġa' jmur, jintemmu dakinhar ħsibijietu. Ħini minn falla ta' Ġakob isib il-għajnuna tiegħu, min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu, li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom u li jżomm kelmtu għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu il-kliem ta' ibnek. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: tixbaħ ukoll is-saltna tas-smewiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fija jinġabar minn kollox. Meta timtela itellew għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda, jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażejn. Hekk jiġri fid-tmiem id-dinja. L-anġli joħorġu jifirdu l-ħsiena mill-ġusti u jixħtuhom fil-ħuġġieġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Kollu fimtuh dan? Iva qalulu. U qalilhom: għalhekk kull kittieb li jkun sar dixxieplu tas-saltna tas-smewiet jiġbaħ lil wieħed sejt li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdejt u sew il-qadim. Meta mbagħad Ġesu temm dawn il-parabboli telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti, intom tinsew? Jiena ninsa ħafna. Pero eżis ħuti qudiem il-problema li naħseb xi ftit jew wisq kollha mbagħtu minna li ninsew. Hemm xi għajnuniet biex affarijiet importanti ma ninsewhomx. U x'hekk, li tinsa xi ħaġa trivjali mhix importanti ma ġara xejn, imma li tinsa dak li hu importanti ma tantx xi ħaġa sewwa wisq, ma tantx xi ħaġa sabiħa wisq. Il-mulej fil-kelma tiegħu jagħtina ħafna għajnuniet biex ċertu affarijiet importanti ma ninsewhomx. Nistgħu ngħidu li dak huwa l-iskop tal-parabboli. Parabbola hija storja li toħloqlok immaġni ġo moħħok li diffiċli biex tinsija. Kieku Ġesu jtik it-tagħlima biss faċli tinsija, imma Ġesu jagħtilek forma ta' immaġni qisha pittura ġo moħħok biex niftehmu biex ma tinsijiex. U llum anke it-Testament il-qadim tagħna tixbieħa qawwija ħafna ħafna. L-ewwel qari Ġeremija kapitlu 18. Il-parabbola u xekk li Alla joffrilna permezz ta' Ġeremija tal-fuħħari u t-tafal. Ma nafx ġiex rajtu forsi fuq it-television. It-tafal u xekk u kif jiffurmaw hekk fuq it-torn li jkun idur u jagħtuh ix-xejp li jridu, ikun artab imbagħad jaħmuh biex isejr reċipjent jew xi ħaġa oħra tal-fuħħar. X'irid jgħidilna l-mulej b'dan kollu? Dak it-tafal huwa jiena u int. L-ewwel ħaġa, il-fuħħari li huwa Alla li huwa Ġesu jagħżel it-tafal u l-mulej jagħżilna lilna
Għażilna eżis ħuti, però ma ġalniex ta' din ninsewa ħafna drabi. Għażilna imma mhux ġalna, sejħilna. Mena l-ewwel ħaġa il-mulej sejħilna u aħna rridu nwieġbu b'libertà eżis ħuti. L-ewwel mistoqsija li nagħmlu lilna nfusna, jien kemm qed inwieġeb b'libertà għas-sejħa ta' mħabba li jagħmel lill-mulej. U x'hekk biex inkun bħat-tafal fideħ. It-tieni eżis ħuti, it-tafal kikun fih il-ġebel jew iż-żrar ma jkunx tajjeb ta' irid jissaffa l-ewwel. U allura it-tieni pass wara li nagħmlu s-sejħa, eżis ħuti naċċettaw is-sejħa tal-mulej, jridu nissaffew id-dnub qisu dak l-impurities li jkun fih it-tafal u li jxekkel itellef lil fuħħari milli joħloq dik ix-xejp li jridu. Eżis ħuti. U allura huwa d-dover tagħna li nissaffew mid-dnub mill-ħażen eżis ħuti nagħmlu ħelitna biex inneħħu minna l-impurities ħanajdu hekk. Dak kollu li jxekkel lil fuħħari milli jagħtina ix-xejp li jixtiequ. It-tielet eżis ħuti, pass importanti huwa li jittafal, għad li jittafal fih innifsu ma joffrix reżistenza lil fuħħari, imma jien u int nistgħu noffru reżistenza milli jiffurmana kif irrituta. U taf x'jenna biex lil-mulej ma noffrulux reżistenza? Il-fiduċja tagħna fih. Il-fiduċja tagħna fih. Jien f'ħajti x'irrid nagħmel dak li rrid jien jew irrid li fija jseħħ dak li jrid Alla, eżis ħuti. Mhix faċli t-tweġiba ta' din ta' eżis ħuti, din il-mistoqsija. Jiena rrid nagħmel li rrid jien jew irrid li fija jsir dak li jrid Alla. U x'hekk, jiena lil fuħħar irridu jagħtini il-forma li jridu jew irridu jagħtini l-forma li rrid jien. Eżis ħuti. U fuq din jeħtieġna nirriflettu ħafna eżis ħuti ta'. Il-kwistjoni kollha hija kemm għandi fiduċja f'Alla. Min jemmen ta' bilħaq li Alla jħobbu żewġ affarijiet anzi. Li Alla daqsu ħadd ma jafni, jaqas jien ma naf li nnifsi kemm jafni Alla. U jiena kif qedtilkom il-passat kważi ninsa kollox, il-preżent naf ftit u l-futur ma naf xejn. Alla jaf kollox dwari. M'hemm xejn moħbi minnu dwari, jafni ħafna iktar milli naf li nnifsi. Alla ħadd daqsu ma jaf x'inhu l-iktar taġitalija, laqas jiena stess. Jiena nagħmel deċiżjonijiet u ninduna li żbaljajt, Alla ma jiżbaljax. Mela Alla daqsu ħadd ma jafni, u t-tieni daqsu ħadd ma jħobbni. Ara kemm għandi bnedmin iħobbuni għal grazzja t'Alla. Imma l-imħabba tal-bniedem tibqa' limitata u tista' tisbalja u tista' tfalli, t'Alla ma tfallejx ta'. T'Alla ma tfallejx eżis ħuti. U jekk Alla daqsu ħadd ma jafni u daqsu ħadd ma jħobbni, min daqsu jaf x'inhu l-aħjar għalija? Kieku hemm min għadin, jien l-Alla nafdaħ bajnejja magħluqa eżis ħuti. Jien l-Alla nafdaħ bajnejja magħluqa. U allura ngħidlu mulej jagħtini inti l-fuħħari, jiena t-tafal, għatini il-forma li tritint, iffurmani kif tritint. San George Preka dik it-talba li kien iħobb jgħid u li għandna bżonn ngħiduha ta' sekwejt, mulej dak li inti trejt jien irrejt u dak li inti ma trejtx jien ma rrejtx, kemm hi sabiħa. Mulej dak li inti trejt jien irrejt u dak li inti ma trejtx jien ma rrejtx. Biex hekk ta' bil-ħaq eżis ħuti kif qedna fis-Salm, ħieni min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu ta' bil-ħaq ħieni min jafda falla. Ħieni min jafda fall iktar milli jafda fih innifsu. Ħieni min jaraf li hu jista' jiżbalji imma Alla ma jiżbaljax. Eżis ħuti. U għalhekk imbagħad fil-Vanġelu Ġesu jagħtina dik il-parabola tant sabiħa, parabola oħra tas-saltna tas-smewiet li hija l-Knisja, il-ġisem mistiku tiegħu eżis ħuti. U jagħtina dik it-tixbieħa li fis-saltna hemm minn kollox, hemm it-tajjeb u l-ħażejn. Hija bħal xibka mixħuta l-baħar li fija jinġabar ħut ħażin u ħut tajjeb. U jgħal xi żmien il-ħut u t-tajjeb u l-ħażin ikunu flimkien. Però mbagħad jiġi l-mument li dik ix-xibka tkun mimlija u tintrefa' u ssir l-għażla. Il-ġudizzju eżis ħuti. U l-ġudizzju jiddependi minn kemm jiena nafda f'Alla.
Il-ġudizzju jiddependi kemm jiena nafdaħ il-Alla u ngħidlu ta' bil-ħaq mulej jkun li trid int. Int taf x'inhu l-aħjar, mhux jien. Ta' ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' biex din il-parabola ta' Ġeremija ma ninsewiex. Bħat tafal fidejn il-fuħħari hekk intom fidejja. Mulej jien irid inkun fidejk bħal dak it-tafal safi, it-tafal imsaffi minn kull forma ta' impurità u li jkun fidejk u inti tiffurmaħ kif trid int. Għax mulej jien taf x'inhu l-aħjar mhux jien. Inti tħobbni b'imħabba bla qies li jien ma nistax nifhimha, imħabba bla limiti. U jiena naf li l-aqwa ħaġa li tista' tiġrili fil-ħajja li nintelaq fidejk, li nafdak totalment. Għax naf li meta nafdak, int se twassalni għal ħajja ta' dejjem. Alla għani fil-ħnina bat lill-ibnu fid-dinja biex jisalvana. Nitolbu biex joqrob dejjem il-jum li fih il-qalb ta' kull bniedem tintrebaħ mill-imħabba ta' Alla. Nejdu għalek tiġi saltnatek mulej flimkien għal komunità nisranija sabiex permezz ta' ġesti kontinwi ta' ħnina u maħfra tkun sinjal li jider tal-paċenzja ta' Alla mal-bnedmejn. Nitolbu tiġi għal popli li għadhom qatt ma semgħu bi Kristu biex taslilhom malaj kemm jista' jkun l-aħbar it-tajba u jsiru parti mill-poplu ta' Alla. Nitolbu tiġi għal dawk li huma impenjati fil-promozzjoni tal-bniedem biex fuq l-eżempju ta' Kristu ikunu dejjem attenti għal bżonnijiet tal-emarġinati u l-foqra tas-soċjetà. Nitolbu għalina sabiex minkejja il-kontradizzjonijiet u l-fallimenti tal-proġetti magħmula mill-bnedmejn ma nejjew qatt nagħmlu t-tajjeb. Nitolbu tiġi u mulej illum il-ħamejs ngħidulek grazzi li tajtna l-Ewkaristija bħal dal-jum. Nixtiequ nitolbuk minn qalbna l-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji. Nitolbuk minn qalbna l-vokazzjonijiet u għall-familji tagħna ħajkun war tammila fejn inti tiżra iż-żerrija tal-vokazzjoni mulej. Nitolbuk għal ħudna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsiebhom, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna mulej. Dawk li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam f'dan il-mument tal-ħajja, xi mument ta' depressjoni jew mart mentali jew tieħ ta' qalb mulej. Nitolbuk ukoll għall-immigranti tagħna biex tressaqhom lejk u tħeġġiġhom bl-imħabba lejk. Ħanieqfu u fiskiet lil mulej nofrulu t-talba tagħna. Naddaf mulej il-qlub tagħna u mexxi l-passi tagħna lejn is-sema pajjiżna fejn inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mbierek int li Alla taħolqin kollu għax fi tjubitek tajtna l-ħobs qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Mbierek Alla għal dejjem. kollu għax fi tjubitek tajtna l-bejt qegħdin nofrulek frott tad-dmir jew xogħol il-bniedem u minnu jsir għalina x-xogħol tar-ruħ. Mbierek Alla għal dejjem il-qana aħna m'għandna xejn, hawn hu x-xejn tagħna u kollox mulej.
L-offerta tiegħek, l-offerta tagħna fil-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. L-offerta tiegħek, l-offerta tagħna fil-ħajja tiegħek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqam lej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġiet li inti tajtna bit miftuħa u bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u wasluna fil-għena ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla-għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati bħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin niftakru f'ħuna is-saċerdot Dum Mikel Attard. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk.
Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Pietru Krisologu llum il-festa tiegħu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trejt fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennani. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħennani. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. U li Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Il-dem ta' Kristu jħarisni.
nasib il-far latin. Ġejna nfaħruk, o sagrament ta' mħabba u snim, fik ruħ nasib far latin. Bil-biqfak joġobkom nejdulu grazzi l-qalb, nejdulu kif smajna fl-ewwel qari, mulej bħat-tafal fidejn il-fuħħari, ekkirit nkun jien fidejk mulej, biex inti tiffurmani kif tixtieq int. Nejdu bil-qalb, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-sema, ju t-tifkir għal dejjem tal-passjoni ta' ibnek, għamel dan id-don li jutawulna bimħabba bla qies ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Ħanejdu issa tliet Ave Marijiet fġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nixtiequ nitolbu għal dawk kutna mill-qutim minn nirrien, ma speċjali fi Spanja u fi Franza, però nitolbu wkoll għalina l-koll biex hekk f'dan is-sajf ma nintelqux fil-fidi tagħna, anzi nieħdu l-opportunità biex nersqu dejjem aktar lejn il-mulej permezz ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.